Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex kontra individwi jew kontratturi u jirrikonoxxi li jekk hemm policy li tagħti dritt lil xi ħadd jibni dan ikun jista' jibni sakemm jagħmel dan b'mod tajjeb u jibni sabiħ. Meta kien qed jiġi intervistat fuq l-istazzjon RTK 103, Dr. Grech tkellem dwar l-estetika u wiegħed li Gvern Nazzjonalista jaħdem sabiex il-pajjiż ikun sabiħ. Wiegħed ukoll li Gvern Nazzjonalista jindirizza l-prezzijiet tal-proprjetà li qal li ħafna mhux ilaħqu magħhom. Mistoqsi dwar il-każ tad-detenzjoni ta' persuni Etjopjani, Dr. Grech qal li dan huwa sintomatiku ta' gvern li jirreaġixxi għal kriżijiet li jkollu. Dr. Grech qal li s-saltna ta' dritt ma toġġ biss għal politiċi li jagħmlu ħażin imma li jekk hemm liġi ġusta trid timxi magħha, inkluż persuni barranin. Qal iżda li dawn iridu jkunu proċessati kemm jista' jkun malajr u argumenta li 12 u 15-il sena biex tiġi proċessata applikazzjoni ta' ażil mhijiex aċċettabbli u ma tirrispettax id-dinjità tal-bniedem. Dwar l-inċident fil-Ħamrun fejn grupp ta' persuni aggredew uffiċjali tal-Pulizija ikkundanna lil Prim Ministru li qal li prova juża dan l-inċident biex jalaq ħalq kull min ma jaqbilx miegħu. Huwa qal li l-Oppożizzjoni trid pulizija blodda meħtieġa u għases aħjar. Fl-istess ħin akkuża lil kummissarju tal-Pulizija li aġixxi biex jiddefendi lill-uffiċċju tal-Prim Ministru. Dr. Grech reġa' qal li wasal iż-żmien li tkun riveduta l-paga tal-membri parlamentari sabiex ma tibqax il-prassi li dawn jiġu kumpensati birwoli oħrajn. Qal li la darba persuna ssir deputat għandha tagħmel dan ix-xogħol fuq bażi full-time. Mistoqsi dwar il-vot tal-membri parlamentari Ewropej Laburisti flimkien ma' 45 membru parlamentari Ewropew ieħor sabiex ikun sospiż il-ftehim ta' assoċjazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u l-Iżrael, Dr. Grech qal li l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola tkellmet diversi drabi kontra l-massakru fil-konfront tal-Palestinjani. Dwar il-portafol ta' Glenn Mikallef fil-Kummissjoni Ewropea huwa qal li għall-Midja Ewropea u lokali u mhux il-Partit Nazzjonalista li ddeskrivew il-portafol bħala wieħed dgħajjef filwaqt li qabel li mhux l-aktar portafol b'saħħtu u jgħid l-għajnuna lil Mikallef jekk l-Oppożizzjoni tintalab tagħtiha.